B'allokazzjoni ta' 400,000 euro l-pubbliku se jkun jista' jibbenefika minn skema għall-installazzjoni ta' ħġiġ doppju jew triplu ta' twieqi u għall-iżolazzjoni tas-soqfa. Il-ħsieb wara din l-inizjattiva huwa li jkun hemm użu aktar sostenibbli tal-enerġija. L-iskema tħabbret mill-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli u mill-Kap Eżekuttiv tar-Regolatura s-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma l-Inġinier Marġo Nabela. B'din l-iskema l-Gvern se jirrifondi 50% tal-ispiżi eleġibbli sa massimu ta' 1,000 euro. B'hekk l-iskema se tkopri għajnuna sa massimu ta' 1,000 euro fuq modifika retroattiva biex isir il-ħġiġ doppju jew triplu u għajnuna massima ta' 1,000 euro fuq modifika retroattiva għall-iżolazzjoni tas-soqfa. L-Inġinier Abela spjega li permezz ta' għotja fuq ix-xiri ta' sistemi għall-użu domestiku se tingħata l-għajnuna biex jitnaqqas il-konsum tal-enerġija. Huma apparti l-għotja li ħajjieħdu li taf tkun sa massimu ta' 2,000 euro ħajfrankaw ukoll mill-kont tal-elettriku għax ikunu qed jikkonsmaw inqas enerġija biex jisaħħnu jew biex ikessħu d-djar tagħhom. Intqal li wara li l-pubbliku wera interess fl-iżolazzjoni tas-soqfa u fil-ħġiġ doppju jew triplu, il-Gvern ħaseb biex permezz ta' din l-iskema jissussidja djar antiki eżistenti li m'għandhomx din it-tip ta' protezzjoni. Din l-iskema hija miftuħa l min diġà għandu l-bejt u l-aperturi lesti u jrid jibdilhom. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jwettaq il-viżjoni tiegħu lejn id-dekarbonizzazzjoni. Skemi bħal dawn ikunu qegħdin jgħinuna wkoll biex inkomplu bil-mixja tagħna ħalli nilħqu il-miri li għandna ta' enerġija rinnovabbli, ta' effiċjenza fl-użu tal-enerġija u finalment il-miri tal-klima. Naf kemm hawn persuni u familji li huma interessati li jinvestu anke f'roof insulation u double u triple glazing biex l-ewwel qed tinaqsu l-konsum tal-enerġija fid-djar tagħhom u allura biex ikunu wkoll aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija tagħhom. Wieħed jista' japplika din l-għotja permezz tal-formola li tinsab fuq is-sit elettroniku tar-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se jintlaqgħu bejn is-16 ta' Ġunju u l-aħħar tas-sena.